bil-kontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Kunċert musikali ta' rock eklettiku fil-Green Room ta' Pjazza Teatru Real bħala parti minn il-lieli fit-Teatru Beatfest. Il-Belt Valletta se tieħu l-ħajja bil-ħafna attivitajiet artistiċi u kulturali li se jittellaw fit-toroq u swali tagħha waqt l-avveniment annwali Notte Bianca organizzat minn Festivals Malta. Ibda l-istaġun tal-ħarifa bil-kbir waqt Valletta Waterfront Autumn Fest, sewt serati ta' artiġjanat u ried fit-toroq, imbejjed fini, musika live u ħafna aktar. Porto Flamenco jirritorna ġewwa Teatru Salesian bi spettaklu ġdid li permezz tal-flamenco jgħaqqad it-tradizzjoni u l-innovazzjoni.